Meta l-ħamis kompla jinstema l-każ kontra żewġ soldati Mark Anthony Dimek ta' 44 sena u Clive Kuxkiri ta' 29 sena mixlija li qatlu lil Mamadou Camara, immigrant mill-Mali, id-dentist Hector Galia Xeti li wieħed mis-soldati kellu qdiem fuq diversi partijiet ta' ġismu. Galia li nħatar bħala espert tal-qorti qal illi b'kollox Gunner Kuxkiri kellu 31 gidma li saru minn Camara, filwaqt li Dimek kellu ma' 8 gidmiet magħmulin mill-istess immigrant. Fit-30 ta' Ġunju li għadda Camara twassal mejjed fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħal Ġdid. Skont l-espert forensiku Mario Scerri li wkoll xehet il-ħamis, Camara miet b'attakk tal-qalb wara li qala daqqiet fil-parti ġenitali tiegħu. Intant il-ħamis ukoll komplit il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Nizar Mustafa Al-Gadi, akkużat li qatel lill-eks sieħba tiegħu l-avukat Margaret Mifsud. L-om ta' 31 sena nstabet mejta fil-karozza tagħha f'Baħar iċ-Ċaq fit-19 ta' April li għadda. Il-tabib forensiku Mario Scerri xehet li kienet mifsud li saqet il-vettura fuq il-post u jirriżulta li hija marret hemmhekk b'xi ħadd rikeb magħha. Huwa qal li l-iżjed sejba importanti kienet tixju fuq is-sit ta' wara. Il-tabib Scerri qal li fuq wiċċ il-katavru kien hemm xi demm, indikazzjoni li l-katavru ċċaqlaq wara li l-persuna mietet. Xehet ukoll li ġiet ordnata li ssir awtopsja fejn instab li kienet benġila fuq wieħed mill-pulmuni. Il-tabib Scerri xehet li mifsud waqt li kienet konxja meta kienet qiegħda tinqatel ma offrit ebda reżistenza għaliex skont it-tabib kieku kien ikun hemm evidenza bħal dbenġil. Qal li min kien magħha tela fuq sidra u għafasa mas-sit.